Seba Każini Tal-Banda madwar Malta u Għawdex jingħaqdu Flimkien biex jorganizzaw il Percussion Festival. Dan sabiex jagħtu iżjed opportunitajiet liż-żgħażagħ u l-allievi biex jattendu lezzjonijiet mużikali ma' mużiċisti internazzjonali li huma miżmuma bi stima għolja fl-oqsma rispettivi tagħhom. Sabiex dan il-proġett isir irċieva fondi mill-aġenzija żgħażagħ permezz tal-iskema taħriġ mużikali taż-żgħażagħ fil-Każini Tal-Banda. Tkellem iżjed dwar dan il-proġett Ammar Gawċi mill-għada mużikali San Girgor tal-Kerċa Għawdex. One-to-one tuition, ensembles u anki concerts kemm mit-tutors kif ukoll mill-istudenti tagħna ta' dawn il-Każini li flimkien ingħaqadna bħala tim wieħed biex intellgħu dan il-festival tant prestiġjuż u kif wieħed jista' jara wkoll għandna ħafna tutors rinomati madwar id-dinja. L-għan ewlieni wara din l-iskema huwa li jipprovdi għajnuna finanzjarja lil Każini Tal-Banda lokali biex joħorġu b'inizjattivi li jħeġġu liż-żgħażagħ jitalmu strument mużikali u jtejbu s-servizz tagħhom. Minkejja li proġett simili kien sar is-sena l-oħra, din is-sena tjieb u kiber kemm fin-numru ta' Każini Tal-Banda u kemm fil-kwalità kif jgħid Paul Mifsud mill-għaqda mużikali la Viktorja tal-Melliħa. Fejn jista' jiswilhom biex jagħmlu programm bħal dan il-fuq minn 600 euro fil-wisa. Issa hawnhekk huwa tajjeb li nsemmu illi kieku ma kienx bis-saħħa tal-Aġenzija żgħażagħ illi provdetilna il-fondi biex inkunu nistgħu nagħmlu dan il-proġett dan qatt ma seta' jsir. U għalhekk dan huwa ringrazzjament ukoll lill-Gvern ċentrali li provda dawn il-fondi sabiex dan il-programm jirnexxi u dan il-festival li ħajsir bell-20 u l-24 ta' Settembru li ġej. Dan il-proġett ħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet li preżenti għaliha kien hemm is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Sport u Għaqdiet Volontarji Clifton Grima. U qal li l-involviment taż-żgħażagħ fil-Każini Tal-Banda permezz ta' tagħlim tal-mużika huwa mezz importanti li bih iż-żgħażagħ huma mħeġġa biex isiru ċittadini attivi u biex jikkontribwixxu fil-komunità tagħhom. Grima sostna li t-tagħlim tal-mużika huwa wkoll fattur sinifikanti li jkompli jwassal liż-żgħażagħ għal ċertifikazzjonijiet, kwalifiki u anke opportunitajiet akbar ta' xogħol.